Ġesu jallimna lezzjoni importanti ħafna dwar l-imħabba li għandna nuru lil proxmu tagħna permezz ta' din il-parabola. Aħna jeħtieġ li nieħdu ħsieb ta' xulxin b'responsabbiltà. Alla se jiġġudikana mhux biss għal ħażen li nkunu għamilna, imma wkoll għat-tajjeb li nkunu nqasna milli nagħmlu. Issa huwa il-waqt biex infittxu l-ħniena ta' Alla. Issa huwa żmien it-tajjeb biex infittxu l-għajnuna u l-grazzja ta' Alla, biex induru mid-dnub tagħna u nimxu fit-triq tal-imħabba tiegħu. Itlob lil Mulej biex jippurifika qalbek ħalli tkun tista' tħobb bħalma jħobb hu u tkun karitattiv ma' kulħadd tul ħajtek kollha. Alla hu ħanin u mimli tieba, imħabtu tqanqalna biex nittrattaw lill-oħrajn bi ħniena u tiba. Meta nagħmlu azzjoni tajba ma' wieħed mal-iżgħar fost dawk li Ġesu isejħilhom ħutu, inkunu għamilniha miegħu stess. U inti titratta lill-oħrajn bi ħniena, b'karità u bl-istess imħabba li biha Kristu ittratta lilek. Mulej Ġesu, kun is-sit u s-sultan ta' qalbi. Ħatkun imħabtek li s-saltan f'qalbi, ħalli jien naħseb biss u naġixxi biss b'karità lejn kulħadd. Għażiża Ommi Marija, Ommi l-ħniena, għallimni inkun bħalek u bħal ibnek fl-attitudni tiegħi lejn ħuti il-bnedmin, ħalli jkun jistħoqli it-tifħir ta' Kristu u l-glorja tal-ġenna fl-aħħar jum. Amen.